Monjo. Dan Oaseptic, Aleikum Ryan Borch. Il-waqfa il-tajjeb, grazzi tal-Oaseptic mill-ġdid. Illum nistanajt apparti l-affarijiet li għandna u ħafna kurzitajiet li ħassru tafhom biss fuq Oaseptic. Kif ħataraw anke l-mistidna tiegħi ħajkolna din it-tikketta hawnhekk l-isem fuqha Movember. Bħalissa ninsabu f'dan ix-xahar kif aħna wkoll għamilna l-Pink October għall-awareness ukoll fil-kanċer tal-mara u ħafna awareness ukoll biex il-mara tuħsib saħħitha għax-xahar Ottubru. Movember ukoll jiġi għax-xahar tal-irġiel u ħanitkellmu dwarhom nagħhom ftit ieħor, però llum ukoll għall-ewwel darba nista' ngħid is-sufan se jkollu irġiel biss. Is-soddi konna taħlita, ġieli kellna nisa biss, imma llum nista' ngħid l-ewwel darba se jkollna irġiel biss u ħanitkellmu magħhom fuq ħafna suġġetti illi jirrelata lir-raġel. Jekk hux ta' vantaġġ jew żvantaġġ li tkun raġel ħa naraw ukoll ħafna affarijiet magħhom u nilqa' miegħi l-erba' tieħbieb li ġew iżuruni llum waqt dan Oaseptic għandi lil Antonio Camilleri, Kevin Farrugia, Heinrich Camilleri, Wasilino. Kif aħna? Kollu sew, hello, thank you boss, grazzi li ġejtu dan Oaseptic. Hello Heinrich, hello Wasi. Kif aħna kulħadd sew, poġġu sutakom kontent ngħid għaliex Movember forsi inti jomna informazzjoni illum draw tan-nies li dan ix-xahar ukoll nassoċjawh mas-saħħa tar-raġel u f'partikolari wkoll anke mal-kanċer tal-prostita. Huwa tgħid li l-irġiel ukoll jieħdu ħsieb saħħithom u jagħmlu ċertu testijiet u l-kelma Movember fil-fatt beda jiġi ċelebrat fid-dinja fl-1999 fejn grupp ta' ġuventù Awstraljani bdew ikabru l-mustaċċi b'hekk Movember, tajjeb qed ngħidha għaliex mustaċċ f'Novembru. U fil-fatt illum il-ġurnata tista' tgħid li saret xi ħaġa din hija biex wieħed ukoll jagħti każ anke lis-saħħa tar-raġel u tajjeb ukoll li kulħadd anke hawnhekk qed nitqgħu forsi ħan iddevertu flimkien, però tajjeb li waqt Oaseptic dejjem nagħtu awareness fuq xi ħaġa u anke din id-darba iddeċidejna wkoll li tim ta' produzzjoni nagħmluha għall-Movember biex anke l-irġiel imorru u jagħtu każ ukoll is-saħħa tagħhom u jagħmlu wkoll divers testijiet. Illum testijiet isiru b'xejn u għalhekk importanti wkoll li jagħmlu kull tip ta' testijiet. Mela, ħan nibda minnkom. Qed nieħu gosta x'vera qatt ma kelli sufan minn l-irġiel u għandna wkoll iktar li ħajnaqdu magħna. Antonio, fis-soċjetà tal-lum taħseb li tkun raġel huwa ta' vantaġġ fuq in-nisa jew? Illum il-mara saħadet over. Huwa ta' vantaġġ u ta' żvantaġġ. Eh. Għax fejn qabel kont qed u hija se tagħmel lill-mara. Illum ti tagħmel għandi. Jiġri huwa. Imma sabiħ li kien hemm komunikazzjoni u qed jgħin l-ieħor. X'taħseb Heinrich? Naqbel ma' Antonio, naħseb illum li ġar iktar huwa bil-mod kif qed tiżvolġi l-ħajja. Qabel kienet il-breadwinner kien ir-raġel biss. Illum dik qisha mhux qisha spiċċat illum. Jaħdmu tnejn, so kulħadd irid jgħin li xulxi, ma x'fadara dak ix-xogħol tal-mara u dak tar-raġel. Imintom, jek tamlu issa vera, għax mux billi titkelmu. Ma tiġiġ vice versa, għax u l-mara, mur taħdem, ġifiri jiskontan ka l-inkam tal-mara, l-inkam tal-raġel, jiftomu bejn jitom minu tajjeb li iqpa d-dar forsi. Jgħamil faċendi da d-dar, u l-mara forsi t-mur taħdem u raġel iqpa josib it-tfal. Qabel konna nejdu l-mara, hija l-mara ta' d-dar, ma kienx mur taħdem, ma l-lum il-ġurnata jimbidlu ħafna affarijiet. Familja. Anka, eżatt, eżatt, skont l-eżigenzi tal-familja. Ozzi? Raġel ta' dar, ili ħafna, ġifiri, naqbel kompletament. Li, fimni. It's easy, eh? Once you get used to it. Stenna, it's easy, xista smani, vera urġil bis, ma' uħdu għattenta xem barem ħafna nisa jarawna. It's easy li toqgħod id-dar. Yes. Imma skont x'tagħmel imbagħad. Skont x'tagħmel. Għax forsi mara ta' dar. Even in-nista jien age tista' taħdem id-dar. Eja, mux. Mux għalfej toħroġ barra biex taħdem, ġifiri jkun ħafna xogħol li jista' jsir id-dar.
ħabba l-internet u ma nafxiex, l-lum għanna aktar ċans naħdmu mid-dar. L-lum il-nisa daħlu f'kollox immanka li per eżempju issu u narom suq tal-linja. Kif saraw bħala rġieli ma dik tħossu ta' hekk? Issu raġel qed jagħmel kollox jew ħajndix? Li naħseb il-ġenerazzjoni tiegħi li meta kont żgħir jien ħlef irġiel ma tarax isuq trakkijiet isek kif tara mara suq tal-linja isek tajt ara. Imma tfal tal-lum naħseb il-ġenerazzjoni tal-lum pjuttost normali naħseb il-nisa nasarru jagħmlu kollox. F'construction. Għadni għad ma rajt marat u bjonest jien. Sissa. Għaxina darba rajt mara suq krajn ġobitċa post li waqqaw ġifiri la. F'post ta' konstruzzjoni li qasina qatt ma rajt. Issajdinna li jgħidilna ħana ddi waħda mala era l-kompetizzjoni li għandna fuq Facebook, itlu issa hemmhekk isibu l-konvenzjoni ta' Metros Collection kull ma tagħmlu like u xi ħadd minnkom ukoll jista' jerbaħ par l-ożor grazzi lil Metros Collection infakkarkom li rabbieħa kollha ta' dan ix-xahar ta' Novembru issa nħabruhom fl-ewwel 7 Deċembru fejn hemmhekk ukoll nibdew bil-programmi speċjali ta' żmien tal-Milied. Ħankomplu nitkellmu magħhom għandna ħafna iktar affarijiet dalwaqt, insomma għandna l-logħba di box. Xaħat minnkom najdilkom di, nafitku għat istennewa tħannilkom fid-dar minnar ma tafu kenna kompliċi xaħat. Ovvjament, dejjem. Jista' jkun xaħat li jiġi minnkom għat ħares lejja. Nistennew naraw dan kollu għabtet juħor bqaw maħna. Ok, lura maħna nishtin fakkarkom f'ħafna kompetizzjonijiet fostom u koll għand il-kompetizzjoni dan huwa ż-żarbun li l-bistina għallum għax intom għaziltuħi ġifiri itlu issa u għamek kisibu l-kompetizzjoni ta' bat dati għaj ta' xliħor tozi dal blut jaj. Itlu issa fil-Facebook page ta' Siftek għamek kisibu il-logo ta' bata u kisibu koll il-ritratti ta' żewġ Paris Raben ovvjament li intom tixtiquni li nilbes il-ġimgħa d-dieħla għażlu li ma żarbun tridu u xaħat minnkom ukoll se jerbaħ voucher ta' 50 euro xjon fuq minn bata nfakkarkom li rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni se jitħabru kull nhar ta' tnejn fuq il-Facebook page u hemm aktar kompetizzjonijiet li intom tistgħu titlu fihom dawk ir-rigali huma kollha tagħkom ukoll. Hemm kompetizzjoni partikolari li inti jekk kunt tixtieq li tirbaħ rigal partikolari issibu hemmhekk. Kont qegħdin ngħidu mażi qabel ma morna r-riklami li ġieli rajt mara għax li qatt ma rajtajn, vera taffaxxinani. Dik kienet ifhimni llum ġurnata tarah ħafna nisa jsuqu trakkijiet u affarijiet hekk u daw tal-iskejjel, ma di kienet ila ħafna di. U kien hemm binijiet jaqa' San Pawl il-Baħar u kien hemm ħafna tabelli biex ma tipparkjax u affarijiet hekk. U noħorġu minn dal-ħanut u naraw dal-krejn ġej, krejn kbir, u taf kif ħafna storbju kulħadd jibgħu tħares. Hemm ħafna storbju. U hemm mara suq dal-krejn. Wow! Kulħadd tara. Ara, ara, kulħadd tara. Baqgħet għaddejja naqra fej hemm dil-fetħa dar, jiġifieri townhouse, fetħa jiġifieri waqgħa kollha. U għamlat hekk. U baqgħet dieħla one stroke. Rat naqra l-mirijiet u baqgħet dieħla. U ġiet sal-kabina eżatt mal-faċċata dar. Fil-verità issa vera n-nies jagħmlu kollox u kull tip ta' xogħol anke xogħol li jagħmlu l-irġiel. Jien hekk ngħid. M'hemmx. Kull tip ta' xogħol jew kull tip ta' task tkollok will naħseb tagħmlu. Se jkun mara jista' jkun raġel. Ekku. Però panhemm li hemm ċertu affarijiet li raġel u iktar kapaċi u mar iktar hija kapaċi minn raġel. So racing car drivers. Ma tantx hemm ħabba l-istamina xi ħaġa hekk niftakara. U darba kien hemm mara li tim ħaduha u pruvaw ħin kollu investu fija biex u jitagħmel training ħalli tella stamina imma xorta qatt ma. Ma insomma fil-karozzi jien naf nisa bib tiegħi isuqu aħjar minni u vera jinħalaw. Formula 1 ġifieri. Ġifieri minn kollox issib. Li xtaqt ukoll ngħidilkom pereżempju qatt kellkom xi mara li tkun boss tagħkom apart il-mara tiegħek imma. Ġieli kellkom xi mara li kienet il-boss tagħkom jekk iddejqkom ġieli kollkom mara għaliex meta taqsejna dal
topic fuq Facebook kien hemm irġieli qalu lna li kienu jħossuhom komdi jaħdmu ma' mara u kien hemm min ukoll qal lna sma' jiena kelli mara li kienet il-boss tiegħi però ma ħsejtix daqshekk komdu daqs kemm kif ikolli raġel. Kif taraw intom? Heinrich? Ma tagħmilx differenza personalment. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar huwa l-mod kif ir-rispett fuq ix-xogħol, l-mod kif iġib ruħha jew iġib ruħu. Kieku ddejjaqni naħseb kieku tapprofetta ruħha fil-fatt li mara forsi. Tapprofetta ruħha żin tuża l-femminilità tagħha biex tkun aktar bossi hekk. Jiena ma ddejjanix għax ngħid illi ovvjament jiena dejjem nemmen li kulħadd għandu l-kapaċità tiegħu. Issa fejn ikun hemm fejjim. Per-reżempju, i tajt taħħa, inti tajt tiegħek u ta' sar fil-fejn. Fimta? M'hemm xejn b'daqs hekk, ġifieri hemm nies għal jagħmlu suċċessi, daqs kemm għamlu suċċessi li rġiel. Jaqt ma kelli boss mara, pero nisimaw jgħidu, xie kolleg di tijaj ju, xie ħbib tijaj niftakar sew, lar li kollok boss mara, avvanzata fi żmien mhux miż-żewġa. Kif jgħidu li? Nasina, lejti. Ma nafx li jgħidu bija. Jgħidu għabba horma. Ma nafx, ġifieri. Jgħidu għabba kif sajda ċandi, għandi fl-udjenza li huma avvanzati, mhux miż-żewġi. Dizbajta darba, ġifieri, għatma esperjenza jgħidu. Lejna jina fil-ħanet fakultà tiegħi kont naħdem ma' nisa u kont ħossni iktar komdu fil-verità forsi għax jiena. U kont tantu. U għandna direttriċi mara wkoll hemm l-analiż li fuq kollox tikkmanda hija, jiġifieri aħna għandna direttriċi li hija mara. Kif tarawha fl-aspett tal-proponiment? Għax issu di baqgħet kont nitkellmu l-ewwel ukoll baqgħet issa tabu li biex tasal biex tiżewweġ issu raġel irid jipproponi lil mara. Ma sibiex daqshekk. Jew il-mara dejjem tistenna li l-raġel jipproponiela. Ġifieri tittaraħħa from both ways. Kif tarawha di? Jiena naħseb li iktar bħala tradizzjoni globali. Ma tradizzjoni. Tradizzjoni li hija globali bejn id-dinja kollha, ġifieri li r-raġel għandu jisaqsi l-mara. Għax anke fl-antik, ir-raġel kien imur jisaqsi l-missiera. Isma jena mux li la kien nisaqsi l-ewwel il-missiera. Lill-familja tagħha kif sa ħoda jew le. Biex ma qalaħħiex ġo ħalqu għala. Ċertu tbotti l-missier tifhem il-kunjatu. Ejja, ma m'għandix issir li mara tipproponi raġel mhix ejta barra. Ma kif tidher hija xi ħaġa ħelwa kif taqba' tgħid xi ħaġa jisir. Sabiħa. Ija m'hekk ir-raġel imbagħad ikun forsi mistħi. Mistħi. Naħseb dik waħda mir-raġunijiet jiena l-fejn raġel dejjem jistħi. Għal-mara li l-fatt li nisa l-kub tija qoddima proponira xi ħaġa għara għamilla, rinna xilu għamilla, naħseb. Fil-fatt għamna dal-filmat, jena rof flimkien fejn mara proponiet l-raġel. U vera ħada bil-bira, xil sena beka, jena rof flimkien dal-filmat u bat nitkelmu għara, nara. I would love to propose that you give these diamonds to Diamonds for Water. Are you serious? Yes, I'm serious. I want you to have them and help people with them. Oh my God! Are you serious? Yes. Maggie, that's beautiful. ċeħlew imma, u forsi kon aktar kopji Maltin illi jagħmlu wkoll din ħaġa. Forsi s-saħħi għandhom. Jew kellha jista' jkun każ li jkun ilhom għarajja xi 15-il sena. U għet isma' qabżit li jenta ħan proponi. U bat is-sabiħa jili mbagħad tħalli l-irċevuta u mbagħad tiħi l-irċevuta. Kultant forsi tħossa ftit stramba tara raġel emozjona ruħu b'dak il-mod. Ġifieri però kulħadd huwa man. Kulħadd ġifieri. Viżwalment sabiħ iktar tara mara emozjona ruħha mill-raġel. Imma di pereżempju għaw oħra wkoll naqrek għax jiena raġel ma nikbix. Ma nambix maħħajn sinġerament. Billi tikbjatturi ċertu emozjoni kemm ta' ferħu kemm ta' dwejja. Eżempju kollha tibku. Inti tikpjożi wkoll. Ġieli. Tantu rilaxoż li. Li hu l-ħajja kollu ġej. Li għakin għara xi biċċa film ta' biżmin. Eżatt. Qed isemmi film oħra jumejn ilu Pejtra Bohemian Rhapsody pereżempju. Ġifieri daħlek f'ċertu emozzjoni di hemm ħafna kontroversi minn oġbu ma oġbux, ma xiet ngħidlek oġob nil-film kollu, però ċertu momenti fejn toss inti li se għaddejt minn ċertu partijiet minn l-għasab. Għasab diffiċ li s-sib raġel għatma beka. Kif jista' jkun? Naħseb momenti fil-ħajja ħadħoss dik l-emozjoni. Ma xi kultant raġel forsi jaħbiha iktar. Jikbi waħdu forsi raġel, jikbi waħdu.
Jisofri fil-silenzju fuq l-istaqxie, imma. Ħan kompli fuq dan u iktar imissanna ħan dawn l-ewwel logħba x'aħna minħina li ħarubat nilagħbu għandna sfidi differenti għandna l-ewwel sfida ħan naraw min se jilgħab din l-ewwel sfida kontra xulxin dawn huma. Ħadd tażilkom mara ha minn fuq. Se jilgħabu l-ewwel sfida ħajnu xi wosi! Morru fejn Josmar f'idejkom ħan naraw xi preparalkom, morru morru. Josmar f'idejk. Eja bro. Mela inti fuq din in-naħa, għax din naħa soltu jerbħu, allura tintik naħa. Mela, għandna l-logħba tal-convenience u ħana raw xi preparawlna tal-convenience għalikom. Alright. Mela għandna l-pasti tal-ġamm hawnhekk. Tajjeb għandna erba' pasti tal-ġamm. Għalwar nofsinhar, bleżat. Għalwar nofsinhar, mela ħasra m'għandniex it-teh, sa mbagħad wara nagħmlulkom naqra teh. Mela għandna erba' pasti tal-ġamm, għandkom minu ta' ċans tidu tifhmu skuq ħa naraw mill-iktar ħaj jiekol minnkom. Tajjeb, alright. Teħqod iklhom l-erba' tajt. Jien jirnex. Le dawn ta' dieta għal ta' posta. Daw għalik għal ta' posta la. Kim jagħmluli. Tajjeb, telaq il-ħin issa tlaqna. Eja bro. Tikol ta' ġel inti ħafna għożi. Le? Jo ħam, relax. Vera bil-mod. Inti bil-mod tiekol. Twaqqax fuq is-sett, għożi, għax ikonna noqogħdu. Għax jiġi Paolo għalina. 20 sekondi hija. Ejja kullu. 10 sekondi. Vera. Di meta labwa. 0 sekondi, sekonda, skada l-ħin. Sekonda. Urreba. Għadkom xie dubju. Mela di ta' ozi di. Di ta' Heinrich, ovvija. Reba Heinrich, proset. Isma kien hemm xi nisa li kienu iktar minnkom ta' fil-ġimgħat li għaddew di. Tiklu bil-mod. Jien nikol dejjem l-aħħar. Dejjem l-aħħar. Insomma, rbaħt il-logħba tal-convenience xorta, tajjeb proset. Għandek ukoll legal mill-convenience, grazzi. Erġajt lif tożi dil-logħba. Grazzi, grazzi Josmar, proset, proset, vera tinqalgħu. Fil-fatt jiena niggosta ħafna, ikunaw il-floor manager tagħna ma' jana wkoll tal-makeup illi ċin nilabu dil-loba, ikollom, ikunu eżal, biex imorru jiklu li jibdel. Fatt ikunu l-estew anka te, l-estew it-te, għara ġbilta, l-estew it-te u kol, Mela, għan nilabu loba oħra issa. Intom għandkom ġili jew qatt, għand il-ġonna mna kett jħor ritratti. U minna ħatakom għandkom u kol suċċess jew falliment. Issa, jina ħantikom setta mistoqsijiet u għajdu li jekk ġili u għattam il-tom minna ħatakom jekk intom u kol kontu suċċess jew falliment fihom. U maffariet li s-soltu jistaj kulli għamlu n-nisa imma naraw u kol jekk l-irġil tagħna u xed jagħmlu u kol jew ġili għamlu għom jew kienu suċċess fihom jew falliment jew kella ġili jew qatt minna ħatakom. Tajjeb, nitilqu bil-logħba tagħna. Biddilt nepi. Issa ħej, kulħadd xalluha fil-ħadra u ġifieri dawn suċċess u intom ġieli proset. Ma kienx suċċess, mhux li bis. Ma kienx suċċess tiegħek. Tara fil-magħruf. Qed taru kemm huwa importanti n-nisa f'ċertu affarijiet. Kellek xi tajt mal-ġara. Qatt Heinrich. The neighbor, with the neighbor. Falli me inti. Qatt. Suċċess kienet tiegħek. Mbagħad irranġajt jew? Mela baċar, falli me. Ħalli fuq. Sajjart. Sajjart suċċess. Qatt? Qatt m'għandix lek issajjar jiena. Ma tafx issajjar? Isma' li mela Antonio ħudu d-dar u tieħerba lezzjonijiet, għax Antonio. Lucky you. Jien biss insajjer. Inti biss insajjer, bħalek hu. Le, sajjer, imma. Minna ħati għagħan? Nsajjer jien. Jek tajdlu t-sir, t-ixie ħles tu s-sahn. Nlebak mux t-sir. Nafset tajb bidi provi, ma xed. Ksil t-il-ħwejjeċ. Suċċess jew falliment? Suċċess suċ proset. Hej, tara l-irġil tana. Rajt il-teledrammi Maltin. Rajt? Teledrammi. Ejwa, rajt il-dak.
Success kienet falliment qatt. Ma segwihomx, ta'. Ma segwihomx, qatt. Ma tantx ikun hemm. Ta' dak il-ħin. Ma tkunx dak il-ħin wallu. Naħseb ikun issa ħankomplu. Bkejt bikja tajba semmejnija l-ewwel din. Kulħadd. Tajjeb. Għamiltu l-irtok il-makeup. Tajdu li xlex l-lum kolla bil-makeup. Naħlu ħahna fuqna nfusna? Le, ġili għamiltu. Aħna lilna nfusna. Mux kolla bil-makeup. Ġdin uħra, per eżempju, l-lum saret moda l-raġel jgħamil makeup. Ma issa saret xi kultant jiddejja jgħid raġel. Mux lili, n-nefsi? Ġili għamiltu l-xol. Ma tkunx ġili għat, jew suċess jew falliment, mort ixtri għan tal-laħam. Mala, għajjajt. Inżil tixtri l-gas. Kull-ħatja, ma s-sapraċ l-iktar jgħamilaw il-mara di. Alla, jċi bukket fjuri. Għat, Heinrich. Le. Taw, xieħ il-li għom. Le, għasjien, taw. Għat, ma għalajt bukket fjuri. Insuċċess, naħseb. Tajt, tajt bukket fjuri ma. Għat, ma għalajt ma. Darba taġi fjeri. Għat, nizbalja, taw, naħseb iwa għat darba. Iva, jgħalajt, daċċini, na pjanta, pjanta. Lajt pjanta. Pjanta, staqax, ma għamil dilli ma. Le, le, le. Fjura, s-tibqa tiftakar, għaxa, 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 Mela, applaus il-bib, tala kal-iktar xin saqsigom ma. Normalment, bada t-tħoġġa dar ġdida. Bola pjanta. Vera? Ħana raw s-sanna l-ewwel regalu kol għalikom. Sort daw jina ta' u koll l-nisa, maħna ħana tu għom li l-kom u koll. Ħana raw Antonella u d-dretti ċittan għal-minsi għazlu biex jħu l-ewwel regal tal-lu. U r-regal se jihdu. Heinrich, proset, ħana raw Antonella x-regal se t-tik, naraw. Ir-regal tijaj għalik huwa face analysis u facial minant Ericsson Laboratoire. Proset, t-tara hi. Success. Bix xeċe, success jitek, success jitek. Mella, lajna fuq il-proponimenti, xaqt insaqsikom, jek per eżempju għandkom il-partner ta'kom, u l-lum għandna tim tajb ħafna nkabmut nazzjonali, tajdilkom jew il-mara per eżempju f'dal-kas tajdilkom illi ħammu nilab il-futbol. Kif toħduha? Jiena li għal-red, ftit għamil il-boxing. Terġa? Ġifieri. Ma tdejħkomx. Inkoraġġi għana poġġa. Ma tweġġax, ma tweġġax. Naħseb il-platien. Sports fil-ħajja huwa tagħmluha fiżikament u iktar mentalment jgħin il-persuna. L-sport, l-lum il-ġurnata sar parti mill-ħajja. L-żom ruħek attiv, anka ma ta' tibda tikber, daqqa jogħġak law, daqqa jogħġak lem, allora hekk iż-żom ruħek fit, huwa tajjeb. Anka r-rutina tal-lum, kultant il-ħajja tant sar stressanti, tkun filgħodu x-xogħol, intu mort tagħmel ċaġa sport. Moħħok serraħ tuftejt, ħadd pjaċir, iż-żom ruħek fit. Taqta fiħdu. Di tal-fjuri inkwetajtni fuq, għaddi għet newdib. Namlu għappell, sa dawk il-fans kolla ta' Heinrich. Nsibu għam għawnek wara l-program xie fjuri. Għandi buketta. Għandi għalli kif għallest il-bazuni wara. Għan koplu baktar regali, għanna l-ġozmar di darba fil-sezzjoni tijaw tal-fujri ħassa drajtuħ. Għanna għu l-minse għazel, mux faċ l-lu, me għandek. Għadmi, b'sami ħatazel. Eh, għana li sorrejt, naħna fuq għak li t-fawalla li. Tamara li jinti għazel li xaħat il-mentrit biex jħol fuqiħa. Ozzi, ok, Ozzi Lino, mur fej ġoż maħalli tazel il-fuqiħa tijak. Tuħa applaus, jgħal Ozzi, għalli. Tankoraġġuni. Malbaċ l-ohra, l-bahdi. Xti preferi tal-ġili u tal-nessa, xħadu għosni naħdem ġo perfume shop għawin. Tal-nessa forsi t-tihrigar, ma nafx. Imma tal-nessa għalmili. Taħseb. Għasa għandi ideja. Sabiħ. Tanne, sa t-prova, jew t-prova tal-irġil. Għaxħan għala, saru li biex tal-irġil. Tal-irġil, all right, mela. Għanna The Secret Temptation by Antonio Bandera, sa t-prova, my friend, għu għek għaram. Xisse bħal-għes ħamza. Għax ġejt nif-laħħar, eh? Uħan għala, għandi ħarġa, għu għek. Tajab ħafna. Tawġ b'tajba di, t-prova uħra Miami, jew tajba. Prova naqra dinna. Prova di, kajja. Miami Seduction di. Nim ti preferi, bro? Temptation. Temptation, saltek. Fidej. Grazie ħafna l-għazzi. Grazie proset. Kazi inti vera. Please call again. Mintix dak it-tip li titħol f'ħanut, per eżempju fi seba naqsin ħamsa, eh? Għax kif kuna laq, kien li kuħana laq il-ħanut. Mela, ħankun ma kuna uftiti juħor ħankom, plu nitkelmu ma l-irġil tagħna fuq ħafna suġġetti.
Infakkarkom illi għanna l-VIP House dal-waqt ħalna f'dar partikolari ta' xi ħadd minn dawn l-erba li għandi hawnhekk li mhux qed jistenna. U għanna ħafna affarijiet ġejjin, ħafna aktar kurzitajiet waqt dan sibtek. Għandkom magħhom dal-waqt ukoll. Lura maħna, ġanna ħafna kommenti għal-ħajnu xħabba l-fjuri, għatlek jien, sunnu ġejt l-fuq Facebook, għemdakum ħafna regali u koll. Fostom, grazzi għal-Kalbros, għal-bib taħna, tim kollu tal-Kalbros, il-Sonja, il-ċarz, xanis, xanja, ma bew salikom, tal-insibukom dem u koll. Mtatu kien regali il-bib taħna, fakkarkom, itlu għemmek fil-pagġna, u wiġu n-soqsi għaw xaħat minnkom u koll, paġna sibtek dejjem, u tistaw terpu u koll voucher ta' 100 euro grazzi l-Kalbros Bathroom Center, infakkarkom il-li rebbiħa tal-regali kolla ta' xar ta' novembru, nħabru għom f'Deċembru. Umbat, għanna u koll kopezzjoni ta' Paul Target, il-li tista' trebbaħkom u koll dak il-unit, il-bespoke furniture, grazzi l-Paul Target, kumma tittamel like u kommenta fiħa ekkeli trebbaħ diklamara u t-skun tijak u koll nħabru rebbiħa taħħa propju fl-ewwel sib ta' Deċembru u nixtieq ukoll minn hawnhekk nirringrazzja l-Paul Target tas-set tagħna nisma' ħafna kummenti l-ewwel ma qalu li wkoll il-bib kollha li jiġu. Vera amazing. Proset Paul, proset ħafna, is-soltu insomma proset imma nirringrazzjaw ħalli x'jaħdem ħafna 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 grazzi Paul Target u t-tim kollu tiegħu tas-set tagħna. Antonio, edin f'nu Movember, u għanad najdu kol anka l-lum dal-programm etna soċċa għumma l-irġil minnħabba u kol dill-awareness illi anka il-raġa għandu jatika su kol s-saxħati għu jgħamilu kol ċertu testijiet. Minnħabba, ovvijament għu minn jibza għanajtek, imma importanti li jgħu testijiet. U Movember assoċjat mal mustaċċi. Kif jirna xielek għax taqt nsaqsielek di toqt tamilom kull filot, u dawk il-mustaċċi u torqot di għom xiex. Di mistoċċija nasmaħa ħafna. Għal-mimma, duċ, jinti li tħajja. Għandi bot mustaċ weks, għanna mill-lom naqra għek. Ma kemm id-dum fil-għodu tamil? Għalli kemm id-dum, tum minnes kollox. Nifemni, jena nimdolli namil-lom għallum. Ma biex dubju, le, daffat. Ma murġi fi kuna mill-lom jien. Tajt, kemm id-dum biex jitawlu jħetek? Niprofa namilhom, insomma, s-sista suppost għamiltom għal-Movember. Imma namlu għaw kol anka bħalissa saret ukoll anki jkun hemm min ikabbar il-mustaċċ jagħmlu għaliex bħalissa huwa żmien ukoll illi wieħed ukoll jagħmel awareness għall-mustaċċ. Ingrazzja wkoll il-Flere għal daw. Mhux bis-saħħa taħħallu għandna wkoll it-tikketti, grazzi ħafna Flere illi għamlet inna wkoll dan ix-xogħol. Qed nitkellmu fuq l-irġiel u n-nisa fuq il-vantaġġ li tkun raġel jew kellha llum itnejdin fis-soċjetà, però xtaqt ukoll insaqsikom illi għataw ċertu pajjiżi illi r-raġel huwa dominanti. Intom bħal-raġel kif tarawha di? Inna li twedġani ħafna. Ovvjament Malta, għal grazzja ta' Alla ninsabu fuq quddiem illi r-raġel u l-mara huma ugwali, pratu ħafna pajjiżi wkoll illi ħafna minnhom mhux l-Unjoni Ewropea tagħmlu ċara li l-mara m'għandix dak il-livell bħal m'għandu r-raġel. Hi ħasra x'iktar milli dominanti huwa nuqqas ta' rispett kbir. Nista' ngħid ukoll forsi anka minn naraw fil-medja u anka abbuż kemm jista' jkun verbali kif ikun se jkun ukoll fiżiku. So ħafna minn ta' min jistmerru dawn l-affarijiet, jiġifieri qed tneħħi ħafna mid-dinjità tal-mara. Fl-aħħar mill-aħħar dawn l-irġiel ma jiftakrux li mara weldithom. Jiġifieri. Ekku, proset. Jiena meta konżajr kont naħdem fil-catering ma' misieri u meta kienu jiġu barranin Malta kienu ġieli jgħidulna kemm għadkom lura. Però llum proud u ngħid kemm avvanzajna ħafna l qoddiem. Kemm għandna maħna miftuħ bħala pajjiż, aċċettajna ħafna affarijiet. Per eżempju il-gejż aċċettajnija u l-għajnihom. Jiġifieri kien hemm ħafna affarijiet fejn improvjajna ħafna. Qed tifhem kulħadd għandu moħħu miftuħ illum il-ġurnata. It's very nice. Li issa rridu f'pajjiżna kulħadd l-istess ħadd għandu tikketta u dak. Irridu nagħtu eżempju li dawk il-pajjiżi li forsi aħna konna bħalhom. Fimta, imma jridu jkunu ma sess li joħorġu. Ma tistax titfal kull ħafna kaffa waħda. Però hija ħassra meta tara ċertu pajjiżi li l-mara issa m'għandix id-dinjità tagħha. Taqba tikbi tarhom. Ħafna minnhom naħseb they stem from religious beliefs iktar milli
Mux bil-forsa, anka povertà. Du estremitajiet. Kona extremely religiously, inti ma tistax toħroġ mill-dar, tistax. Efem, li dinja l-lum għadak, għadekku. Min postu minnu, isma, aħna ħankomplu dal-wat, ħamur għal-moda, per unbat wara nerġa nġi l-ura lix, Iva, għanna l-VIP House dal-wat, għant min taħsbu li tħalna. Komedija? Jista' jkun tħallna għandek Ozzy, jew għandek Heinrich, jew għandek Antonio, jew għandek Ivan. Xi ħadd, le, mhux ħanajt xejha issa, ibqgħu magħna lix minnu ftit ieħor, ħalli tkunu tafu għand minn tħallna. U xi ħadd ukoll se jgħaddi għand minn tħallna għandu messaġġ illi forsi, mhux forsi, wieħed mill-irġiel li għandi hawnhekk mhux qed jistenna. Xi ħadd se jagħmel xi ħaġa li mhux qed jistenna. Marhom xi ħarsu lejja dan kollu dalwaqt ibqgħu magħna. Lura maħna inaqdu għawnek mil-ġdijt l-erba tirġilli għandi għawnek il-lum illi ħana idleke aħna d-namma do l-erba tirġilli ħajsu għaw daqs ħames nisa, ġili konna ħames nisa, sow ħafna ktar, ġifiri, kullħat jitkellem u jgħajti għaw, allura importanti. Xaqt nsaqsikom di qabel ma naraw il-VIP House li għanna u naraw ta' minni u kol. Taħsbu li raġel, għax ġermenta xaw mara jgħajdu li ta' mel gossiping iktar, ġifiri tħob tkun ta' fiktar u ġili forse xtar grow, se jitkellmu fuq dak u fuq liħor, imma taħsbu li raġel fuq ix-xogħol il-gossiping huwa xi ħaġa kbira ġifieri m'hemmx raġel u mara, imma kulħadd iħobb jgħid naqra fuq in-nies anke l-irġiel, ejja nkunu onesti. Eh? Antonio, li inti tara ħafna irġiel ħajdi. Ħobbu jgħidu fuq l-irġiel aw fuq in-nies l-irġiel? Jgħidu, u jiena naħseb li bħala xogħol tiegħi, pers li jiena nara irġiel biss il-ħin kollu. L-irġiel qishom jiftħu qalbhom, bħal meta mara tmur għandi l-headdresser tiftaħ qalbhom għal. Ma ħedreta. Nisma ġili nkun naf x'ġara Malta fejn ħabtu l-karozzi, jekk il-Prim Ministru. Bix-xogħol tiegħek eħe. X'irrabjat illum jew kellek qiegħed kalm, fimta jiġri tisma' minn kollox, minn kollox. X'taħseb Ozzy? Ozzy ma jaqbilx. Le. Iktar lack of experience ngħidu jiena. Għax ix-xogħol tiegħi ikun ħafna differenti li ġifieri fuq ix-xogħol ta' tiegħor. I mean, behind the mic, ma tantx tisma l-problemi tan jew il-paroli tan-nies. Behind the mic. Imma inti tħobb tgħid fuq in-nies. Meta. It's not really my cup of tea. Le. Le. Mhux qed ngħidu biex tweġġa' ta' importanti. Imma xogħol għandek it-tendenza billi tgħid fuq xi ħadd peż aħna waqt sittek ngħidu ħafna fuq in-nies. Għax inkun nafu fuqhom u fuq minn ikolli. Imma jien ma nħossniex li għandi għalfejn ikkommenta fuq ħadd ieħor meta jiena għandi biżejjed stress inħossib li nnifsi. Imma ġieli ma jaqbilx miegħek ħajdi biex jgħidher. Għax tinqabad jien naf situazzjoni, jien naf men stop, per eżempju. Fatti tkun taf ħafna nies u affarijiet hekk tibda titkellem fuq xi ħadd, imma xi ħadd ieħor jaqbeż jgħid isma' dak x'qosi għal. Imma ġieli tisma' xi ħaġa li awtomatikament it-tella li għarja l-bidun. Dak kif testi fuq xi ħadd. Dak ġara xi ħaġa. Fuq xi ħadd li ma nafx, forsi ngħidu xi ħaġa. Imma taħarbu li minna ta' wkoll. Jien naħseb in-nisa wans li jagħmlu daqsxejn gosip jagħmlu telenovela minnha. Naħseb li ġiri jgħidu fuqha jew waqgħu għażu fjed jew tgħaddi ftit minuti u daqshekk. Qed tifhem? Anke pereżempju ġlieda bejn l-irġiel. Tgħaddi fi ftit żmien jintesa kollox. Ġila bejn nisa naħseb id-dum xejn iktar. Ma insomma naħseb dak. Użommu daqs. Hemmhekk irid naqbel li nisa jħobbu din tal-gossip u affarijiet hekk. Anke juru mit-tip tal-teledrams li jaraw. Like, you know, some sort of desperate housewives and stuff like that. So it's Vera. Mux kolla nimmaġa, xan bħas. Fajin, ma niflax. Karatru differenti. Nos program. Ekko, ekko. Karatru differenti un bħadu. Għax jaff raġel li zomi, nasab kif kif attinti ma għabbiċ ċerżu. Mija għalix, raġel jaff zom miktar minn mara, u forse mara ta' dila ktar malaj. Ġiviri, skont il-karatru dak li jkunu. Zir, bil-kontra, naħseb ta' jenta. Naħseb raġel iktar joħraġa. Għaddew ġiex minuti, għallek li kellu jgħidlek. Għallek li sejmu xejn. Għad ma jżomm għalija. Nisa, dumu naħseb. Namela ċara ċitan, għalajdu għek. Daw xet jasbu, meċ mi għakkar għam nisa bħalissa, xinu ma jgħamlu. Ibu Facebook għajdu l-għu, ikbu sta fuq Facebook għajdu l-għu. Xtaħsbu intom. Mela, aħna tħallna f'dar partikolari.
ta' xi ħadd partikolari u ħa nisimgħu messaġġ partikolari għaliex dħalna fid-dar tal-ħabib tagħna Antonio! Imma naħ solidajtu dari, kif aħna? Alright. Mela, ħares hemmhekk, ħares hemmhekk għaliex grazzi għal din persuna li daħletna fid-dar tiegħek. U ħana raw kolla fejt li tamel inti kif għadni inti s-sajjer, imma ħana raw. Fler, fidejk! Hello, Josmar, Hello, Ryan, how are you? Itlu. I made no promises, I can't do golden rings, but I'll give you... Welcome, din id-dar tagħna, aħna qegħdin familja kbira, allura għandna bżonn naqa' spazju forsi naqa' aktar minn normali, fejn noqogħdu ovvjament jiena Antonio u erba' tidfal, peress li fil-għodu tnejn minnhom qegħdin hawn u tnejn oħra għadhom l-iskola. Għawek huwa l-iktar post li nqattaw ħin basically bejn għaliex hija l-kċina u l-living room fejn nirrexxinna, nirrelaxjaw ikun qed fadlilna siegħa u nirrelaxjaw. Jiena l-kċina ma tħobbniex. Infatti I have a kitchen because it came with the house. Illa li xkull dar rrit ikolla kċina. Allura Antonio qabel ma kien barber, kien chef, u jħossib id-dawra tal-kċina. So, bażikament fil-ħodu jibda minn hawn u fil-għaxija wara li jagħmel miskin ġurnata bil-wieqfa jerġa' jkompli hawnhekk fil-kċina isajrilna u kollox. Being li aħna qegħdin ħafna nies, we have to stick to rules as well. Mhuwiex faċli barra ovvjament li għandi it-tfal jiġu l-ħbib tagħhom hawnhekk qisna guest house tista' tgħid u nħobbu naqsmu dak li għandna ma' kulħadd. Hawnhekk nista' nurikom naqra wkoll din it-tpinġija saret għall-familja tagħna. Kif qed tarawha hemm baħar fejn dejjem jimxi l-baħar, dejjem jinbidel u l-villaġġ ukoll qed jidher mhuwiex speċifikat, sempliċiment għaliex aħna wkoll il-ħajja tagħna dejjem tinbidel. Neqgħu familja normali, neqgħu jiġifieri bħal ħadd ieħor, però nimxu ma' żmien, nimxu mal-età ta' tfal u nimxu ma' żmien. Kieku ma kienx Antonio, daw l-affarijiet ma kienux isiru. Thank God huwa bniedem kalm ħafna l-oppożizzjoni tiegħi. Ġejja Kristina issa kombinazzjoni l-kbira tagħna. Dejjem jiċċajta ma' kulħadd. Naħseb għandu qalbu tant kemm kbira imma fl-istess ħin jara l-kulħadd l-istess u he treat everyone the same. Kombinazzjoni li żlet Martina wkoll din hija t-tieni waħda. Tista' tgħidilna xi ħaġa fuq id-daddy? I mean l-aqwa persuna li hawn għalija. Kulħadd jaraħ bħala the best barber imma l-aqwa missier żgur, definitely. Jagħmel minn kollox ukoll kemm għalija speċjalment u kemm tfal jipprova jsib il-ħin illi iqatta naqra ħin magħhom ukoll. Mela, illum ħanagħmlu surprise l-Antonio, ħan nippruvaw insajru aħna mhux qed niggarantixxu li jiġi tajjeb, imma biex għalmenu l-lejla kif jispiċċa xogħol isib li kien lest. Ġas biex nuru kemm inħobbuk de. Antonio. Love you. Love you, Daddy. Bye, thank you. Narakom darbohra. Ettara kif jibku l-irġillu kola, la mozzi la jiniħ. To applause, grazie l'Antonio. U grazie u koll il-fler. Issa mux għax fuċċja kima vera għandek familja helwa. Għandek mara ħelwa ħafna. Dawritna ġifiri literalment sutana, ġifiri vera għandek familja kompatta vera sabiħa. X'tgħidilhom lura hija malaj? Nħobbhom ħafna. Dik kienet id-dar ta' Antonio, ħa naraw issa ħankomplu għaddejjinna li x'għandna wkoll. Tnejn minnkom li ħajlabu logħba oħra din id-darba ħatamlu tipi ta' platter
ħanaraw min sejla b'din il-loba. Ivan u Ivan għandek għad mibsa, eh? Ivan għandek mill-ismajn għandek għad mibsa, ġifiri ħanaraw min. Fisċar, ovvjament, if-fissat li jkollkom xar kum tajb, imma tilbsu ħejja, da. X'tagħmel? Jitħol tajt? Tajjeb mela mela. Alright, inti mdorri bil. Alright. Aħjar tilbsu, inta x'niqmadof lill-libes l-Antonio il-kafel ninkwita li inħabbilu xaru. Mela, għandna l-logħba tal-Ferrucci, għandna minuta ċans, hemm diġà r-rukola hemmhekk. Ovvjament, kif ħalli żejnu l-isbaħ b'dew il-prodotti li għandkom hawnhekk minn ħejjem l-isbaħ b'letter ħajrbaħ din il-logħba. Tajjeb għandkom minuta ċans u telqed proprju issa. Tlaqna. Tistgħu tibqgħu tużaw li tridu. Awej, Ivan kalmet. Relax, hekk. Kreattiv, inti. Provaw, ta'. Ħafna fil Erbajn sekonda. Imma Antonio ġentlon wis, uża ftit u ħalla l-komplament tal-Ivan u kolla. Fadur. Ġeżejn l-plettu. Għax da' kol, blejadkom speċi, heq. 20 sekonda. All right. Ara biex teknika ġvin kif idawar l-mortadella. As idea jien. 5 sekondi fadal. 4, 3, 2, 1. All right. Alright, tajja. Ixi zej, jente dil-ħin, ta? Ejja. Imma, ħanajd li, kif imni, diffiċ li, eh? Verita, ġda għat jitfa l-istik sa fuq xurxin. U Antonio da għamillu misa fjura, helu ħafna. Ma nafx. Kekku kitajt nizja buġa, għanna mela fennuf. Mela. Imma kiela rajen, ux. Isma, di vera taj, fl-opinjoni tija jitnej għamlu bicċa xol tajba ħafna l-minuta, ġveri rebħu t-nej dil-loba tal-Ferrucci, tajjeb. Proset, proset. Grazzi. Għal-baħtu kol prodotti tal-Ferrucci. Grazzi. Grazzi ħafna l-ilkom. Fidej Ryan, thank you. Tista tebqa, ma, tista tebqa, ma jtezwella, tħal bicċa. Oġbog, oġbog, oġbog. Mela, proset emmek Ryan u kol. Jamlu l-flatter. Qabel ma nikkonkludu li xtaqt insaqsikom, tkellimna fuq il Il-raġel l-lum importanti ħafna, Movember neġemlu għaxar ħana, tħakna forsi flimkien għawnek, pero qed għamilna dis-sezzjoni bħala awareness għal-kanċer tal-prostata għal Movember, mo speċjali, biex importanti il-kommentakom, diku ħana dilkom. Ozzi? Get yourself checked. Għax forsi għara kem najdu għall-irġilu nisa, forsi mara iktar forsi ma tiddiħax xumma raġel ħossa bi kbir. Ma jina ħseb għemżon naqn iktar awareness fuq għadi u koll. Unaħseb tajjeb. Biċċa xogħlija li. Antonio. Il-biċċa xogħlija li meta inti tibda tikber, meta tkun żgħir ma tagħtix każ, tibda tħossok b'saħħtek u tgħid jien naqleb kull ma u bla bla bla. Meta tibda tikber, iċ-ċansis huma li huwa iktar. Allura b'daqshekk billi inti tmur tagħmel check-up. Illum nirringrazzjaw l-Alla għandna l-isptarijiet b'xejn sewwa bħalma dejjem kienu. U għanna teknoloġiji moderni fejn bniedem jista' jmur jiċċekkja ċertu mart minn qabel. Aħjar tiċċekkja llum u jgħidlek m'għandek xejn, milli tmur u jgħidlek għandek. Jien naħseb li ma tiċċekkjax saħħtek hija skuża. Eżatt. Llum il-ġurnata. Forsi biża' wkoll. Hija biża' wkoll programmi li kien hawn. Anke jekk hemm fatturi ereditarji, ġifieri inti importanti jekk hemm xi ħadd fil-familja li ġabba minn dawn l-affarijiet. Inti iktar u iktar titmur tagħmel dawn il-check-ups regolari. Kif qal Ozzi, keep yourself checked ukoll, jiġifieri inti tista' tagħmel anke l-eżaminazzjoni tiegħek id-dar, ma taf jekk inti tara xi ħaġa mhux iddoqlok, tirreferi għand professjonisti. Jiena minn meta laqt 40 iddeċidejt illi kull sena nagħmel testijiet tad-demm. U hekk jiena nserraħ rasi li jiena qiegħed sewwa. Ġifieri mier skuża li ma sibx ħin. Proset. Importanti ħafna. Ħajniex tal-aħħar. Konfirmi biex nżid ma li qalu, kultant naħseb aħna eżek id-dum biex tirrealizza li kbirt. Tibda tħossok żgħir. Ċertu età eżek. Għalhom il-ħassa. 41, kultant net looking back, tiġa 41. Imma naħseb u għatajjeb illi
Palma l-sport huwa importanti biex nżommu ruħna healthy, tajjeb li tneħħi forsi ċertu biża u smur tagħmel ċertu istiedu. Importanti ħafna li dak li kun jiġi ċċekkjat u jagħtik każ ukoll. Naf illi wkoll Antonio mill-awareness u tistgħu titlu wkoll fil-Facebook page tagħna għaliex tistgħu tagħtu donazzjonijiet u x'vera. Eżatt, eżatt. Għandna kaxxi tista' tiċċekkjaw fuq il-website jew fuq il-Facebook u tkunu tafu x'qed jiġri eżatt. Ħabba l-awareness. Prost, importanti li nejnu għal riċerka, mitlu fil Facebook biex tagħna wkoll. Qed jinġabru l-flus, kulħadd jagħti donation, ġifieri, min jiflaħ kemm jiflaħu, m'hemmx ġifieri ammonti. Mhux hekk, mhux hekk ma tkun daw il-ħadd, però fl-aħħar mill-aħħar. U daw jintużaw biex isiru riċerki għalina l-irġiel bħala prostita u affarijiet. Proset, proset tal-inizjattiva. Grazzi li ġejtu hawnhekk, vera ħadd gost, ma nafx kif għadda l-ħin magħkom, vera ħadd gost illum. Kien l-ewwel programm illi kelli rġiel biss waqt sibtek u kellna diskussjoni sabiħa ħafna wkoll kif għadna tħaqna u għadna ħafna affarijiet. Għandi rigal ieħor minn Antonella ħa naraw minn ħantuħ. Naraw ir-rigal ħajmur is-sal. Ok, Ivan, ħana raw xandi. Rigal tiegħi għalik huwa body analysis li jindikalek il-funzjoni għad-dieta tiegħek. Et tara. Bżonnu naħseb. Ok, tajjeb, grazzi Antonella u l-Beauty Team. Ma nafx l-Antonella. Ma nafx jekk tawwilek xi apposta, ma lele, huwa rigal għalik. Huwa rigal għalik. Grazzi ħafna wkoll lill-tim kollu tagħna li jaħdem ukoll hawnhekk minn Studio 7 għandna wkoll rigali iktar għalikom għandna l-James Caters jagħtilikhom lil kulħadd. Grazzi ħafna lil Sur James, Sur Michelle, lil Heidi u l-Ray li jagħtu wkoll sem tagħhom biex kulħadd hawnhekk jituħ l-ikel biex żgur ma tgħidux bina, ġifieri jkollkom l-ikel. Grazzi lil James Caters għal kulħadd. Miriam minn Dylan's House of Candy għaliex għamlitilkom illum daw il-vażetti li għandkom wieħed kull wieħed, alright, grazzi ħafna lil Dylan's għandi da partikolari ġibtnej biex nurikom u xara. Vera, grazzi ħafna Miriam talli kull ġimgħa dejjem tagħmlilna rigali differenti napprezza minn qalbi wkoll u anke nista' ngħid li qed nibtana jieħdu gost ukoll għax jieħu jikluħ sakemm joħorġu. Grazzi wkoll il-Golden Rose ħantikom goodie bag bil-makeup. Issa jekk tiżawx intom jew inkella tuħu l-ħadd ieħor, għamlu li tridu wkoll. U kif ukoll għandkom messaġġ grazzi lil Precious messaġġ. Grazzi ħafna l-Iljana, Precious Beauty and Massage għal-fejt it-għodek. Għax jibdeblu l-sinjali għaw. Grazzi ħafna l-Iljana il-lettin okkol dawk il-rigali. Għanibba tukom tamlu massaġġ ta' jefek, għat-rilassaw u kolla xtirġil ta' għandhom zon. Għanilqaw issa l-min għal-rigal, Ġozmar. Min ħajħu r-rigal tal-fwiħa? L-Antonio. Antonio, ok, Antonio ma' Antonio Banderas, tajjeb. Eżatt. U ovvjament, għawek Romana Kassetta għanaw koll il-fjura, xkien hemm minn qalma għallax fjura u għanna fjura kull wieħed. L-irġil kollha bil-għalla tqassamhom l-oħra. Għandri, pubblikament ħankun inu Ġozmar li tuk l-ewwel fjura. Eżatt. X'se tagħżel? Antonio, inti. Thank you. Jiena fi żmieni kont nara Miami Vice. Għandha tnejn Miami Seduction, il-blu għandna s-sewda. Jiena lilek nalek iktar bis-sewda. Mela nipprovaw is-sewda. Tipprova lilek, għandhom rok daqsxejħu. Jiena iktar nimmaġinak. Tajjeb? Mela lik. Tajjeb, grazzi ħafna. Thank you very much. Grazzi ħafna ta' kollu. Grazzi li kontu magħna, għandna wkoll rigal ieħor, ħantukom haircut u beard shaping grazzi l-Antonio's Barber Shop. Dak huwa għalikom ukoll tajjeb. Grazzi ħafna l-sponsors kollha tagħna. Ħankun magħkom dalwaqt nixtieq ningrazzja wkoll il-John minn JJ Krikop Photography għax illum biddiltu l-section. Soltu ħareslaw, ma taħareslaw għalek. Hello. Grazzi ħafna lil-John illi ikun qed jieħu ritratti kollha hawnhekk u ssibuhom fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook. Eżatt x'inhi spiċċa l-programm, jiġifieri morru hemmhekk iġru ħalli taraw kull ritratt li jkun ħadilkom John minn JJ Krikop Photography. Ħankun magħkom dalwaqt għaliex minn hawn ftit ieħor ukoll għandna Lines Farrugia fejn ħanaraw ukoll ħafna affarijiet u fuq kollox għandna xena esklusiva mill-Arusa li jmiss. Dak kollu ftit ieħor.